Qabel ninsa. Il-mama u l-papa għalukom biex tmorru d-dar tagħhom. Assej jagħmlu tape lil Dora u biex tajbu kemm tgħinha għax Dora tixtieq tisma' ħafna lejnkom. Iva jasra, baqgħet tiftakarni. Isma' lil ġin u nġibu miegħi jew? Mhux hekk issa dak żewġ eku. Għandek tajt ninoħtok, baqgħet l-Awstralja għal dawk is-slav għax ta' xuftihom kbar. Kulħadd tal-fejn ikun maħluq. Ma slavax Awstraljani sabet ċorti oħtok. Itlutlu. Poċu. Kif intom tajbin? Konnassew. Grazzi, intom tajbin? Nina. O, bil-eda bil-ġo, maħalli tibdaj tessa. Jesa nibda. Ma jisa naqbat najdina. Nistieta, għannumni. Għatma tkellim fuq dal-affarijiet. U biex t-tisti ġo, marti għaf t-fix kemma importax. Ġiġi għafas il-vottuna, ma t-intarġa għdam il-ġdijt. Jisa ma, għamil kuraċ. Nistieta, veru ta' għamil naqbat najt. Uj, għajdi l-lenti tajba, li għadek tiftakara, insomma, għajdi l-dritt. Għara ġo, sa, kif jgħamas l il-buttuna, tista tibda t-tkellem. Mbagħad tibżax, tox d-dejja, jekk hemm il-darba tkun tieqaf, kemm tagħmel is-sinjal, nafas il-buttuna u tista tieqaf. Tista tibda. Għazizadora jina ġoma il-mara ta' fejnu l-passizzara li għaffirlu. Int kif inti tajba? Jina tajba ħafna. U l-papa tijak tajab ħafna. U l-mama tijak tajba ħafna wkoll. U senajdi l-għazijiet. Senajdi l-għazijiet. Tibżax jina s-sra konsejra tajab. Mux konsejra tajab, konsejra tajab. Għat ma tkellim fuq dawn affarijiet jien. Aħjarni għafarax. La ma nafx, ma nafx. U li ħasrax, ma tafx, ma tafx. Ara, ġib u d-dimajnek li għaw Dora u d-dimek, għed kallemila, u tara kif ma t-infixirx. Ġiċ, inti, għax ma ġibelix grokka nizetta biex ma t-ċita xruħ. Tanta nizetta t-du ġibli, kiko jgħet ta' t-silma? Għammu n-ġibek ta' t-silma, ġoma. Ara, ġoma, taf kif sanamlu. Sanħassar da' kollu li għamilna sissa, u nerġaw nibdew mill-bidu. Ma, issa int, żomm il-kalma u ma għandekx għalfejn t-ċita ruħek. Grazzi ġon ruħi. Tibżax ma jien ma ġembek ħankun. Aħjar ma tqod ma ġembi xi għax iżjed teċitani. Ara ġina jien tħdejja hi. Ejja ħdejja. Tux nitkellem l-ewwel jien biex nagħmilek il-kuraġġ. Titkellem inti qas biss taqfa l Dora. Meta trid, qafa ġiġ. Mela. Tista' tibda. Ibda? Ibda. Azizadora! Azizadora! Jina ġoma! Ġoma l-marta finnu l-passizzara li għafillu! Kif int? Tajba? Jina tajba ħafna? Il-papa tijak tajab ħafna u kol? U l-mama tijak tajba u kol? Kif int sejra għadba fis-slavaċ tal-Awstralja? Jek inti għamaħija ġanni li għem l-Australja! Għajgħu għaddek uħtu kemm minn tannimala, qasqat ma ktibti la ettra! Isma ħares, għajdu kol li pinu tijaj kimmit u jina ġajt iż-żewwiġt il-ġinu, il-bidinu tal-gazin tal-banda. Issa jkellmek ġinu ta' Dora, imma l-għu sa' nitkellem jina ġinu ma tantx jaf jitkellem. Isma ħares, aħna ma minnix tiġgwab ta' Krisja, għajna sejn il-lej għawdex. U tittara l-mama u l-papa tijak jiġru għat toroq tal-qala, isom zewġ bolo. Isma Dora, marit tijaj xej kolla ta. Inti qatt ma nżewwiex, ġu, eh? Sewwa milta u x'għandek titirju daż-żwieġ, inkwiet jista' jaqlalek, jien żewġ ngħidlek il-veru dan qermijak biex intella' nruh ta' minn purgatorju ta' pinnu tijaj. Mhux biex għandi xi ngħid xi ħaġa f'ġinnu ta' miskin għax raġel sewwa ħafna. Isem bil-ħaq, għax kont sal insan għajdlek. Toni, dak li kont toħroġ miegħu wint. Tiftakru, dak ħareġ mill-ħabsa. Ieqaf ma. Di aħjar ma tgħidilix. Ebbe, x'fija daqshekk? U ħallieha tkun taf. Illi ma jimpurtax issa nirranġa kollox jien. Lesta ġol. Lesta, jien bekk kemm għad nibdejt. Imma tgħidda l-waqt jispiċċa u għad fadal minn irid jitkellem. Mallu sew mela. Niqaf la tidu niqaf, sħaq la qatt nilbes u għala minn raħal biex niġew għadna jġiġ kelmit. Aħ nissa għalli kun tkellem kulħadd,
tibżax, jek jibqa xiftit spazju, għad jitkellemint, imissa imiss l-ġinu. Mela ġinu toqqax paċ-paċ, għajdi la kifin, saħħa bonġu, daqsek. Jek tridu nista ma nitkellem xejn. Lele, kullħat rrit kellem, kullħat. Tu neċaqs kemmek, r-ranġi daċċe daċċe. Tista tibda ġinu. Aziza signorina Dora. Zenna, zenna, xie zid il-kufedenza kolla qastafa ġej blaziza mux aziza. Għafas, wieċ, għafas. Maġġera xie, isser ġibda ġin. Ejja, tlaqni. Signorina Dora, jina il-raġel ta' ġoma. Mux tiġattila jien, l-maratija, kallu għanti raġel tija, jtoġġi t-repeti ruħek. Għafas, wieċ, għafas. Maġġera xie, għala, għala tlaqna ġin, ibda. Signorina Dora, il-tempa u Malta u... Għala disċi purta mill-Australia, il-tempa Malta, għafas Luigi. Il-vera bitti ta' jepar xej ta' ruħi. Iva għallih ma' jitkellem kif irrid. Għaxina, meta tisimaw Dora, ta' tinduna li dana mux uħed ignorantu. Iva ma' son somma, ta' oċt wafu. Erġi, daġi. Signorina Dora, kiku taf kem jinferħan l-żawisht lil-ġoma, nistanajdlek li dan kill-laqwa pass li għamilt fħajti. Ija tinqalal kollox biz la nadifa taf insajjar taf titkellem, insomma għanda dak kollu li raġel jishtiq jara f'mara. Kien hemm ħaddieħor li rieda, imma hija għażlet lili. Da ma kienx bidellu bħali, allura kif jista' jkun li ma nkunx daqshekk ferħan jiena. Qabel kont dejjem waħdi, isni l-mumja, immissa fil-kumpanija ta' ġoma, issa ninsab ħafna kont. Iqaf li. Ġara. Da ġara lu, da tejf u jgħaf. John, ejja ta' għallu ftit. Jena ma nifhimx. Power mawx, naħseb li ma l-lek xi ħaġa, papa. Allora, ma biex tagħmel, nintu paċenzja, nieqfu hemmhekk. Ih, ħassra. Wieġ, ma tafx tirranġaħ, jew forsi hemm xi ħadd jisukkom wieħed. Ma dawn mhux affarijiet li jisselfu. Issa imxi ħammolu wejn ħamaslhom John. Isma' mhux forsi l-buttuna fasta b'saħħtek intu wieġ. U saħlek minn dama, imxi mollu. Imxi, imxi ħammolu John. Saħħa għalikom u grazzi ta' kollox. Maħna sfortunati għandek tajta x'kien qed jgħid xi ħaġa sorit in-nies. Kellu jitħassar, insomma. Niġu dar-boħra, mela. Saħħa lejkom. Taġi kem ġart ministri. Kena man fejn uqtim waħfek kol ġiġ minuti. Bix taj terba kelmit surit n-nis. Ma jenni li xritni najdela. Jena ma nafiex. Għatlek ballew, l-aħjar ma niġi xejn. Imma ma tiġi xejn. Kien, ġin, idbu zewġi. Kull fejn mur jien, tiġi jien. Imma ġin, ti tiżomma frasek. Li ma nisfaddaq ma tiġtur li ntaqqas minnhom. Viva, mhux hekk. Ma smajtniex nitkellem jien. Hemm bżonn mal-mekkina lura. Eh? Tallimni nitkellem fuq it-tej. Ġinu, nalmek tkellem. Qasab xi sħajjiltek dak il-ħin. U tajdi qalbi inta mittur ħsara ta'. U mhux bil-fors, ikollu tieqaf u jafas il-buttuna. X'se nagħmlu? Nieklu? Moħħok int. Flikker u fis-sodda. Ġin, nridek tagħtini kelma. L-ewwel darba nimorru għandhom. Ġoma, aħna nista' nerġgħu nmorru għandhom. Jien ma niġix żgur. U li kont minnek, tagħmel bħali. Tmurx ħant nies li ma jaħdux gost bik. Settaq lassa. Ma tafx kemm jien fuq l-idej ma dawk in-nies. Illum urawk biċċar kemm jaħdu pjaċir bik, ġoma. Isma' tisitaq la xi ħaġa fuq il-familja tar-raġel tat-tifla ta' tiġġellindi magħhom int, eh? Jiena ma rridx inġeldek magħhom. Li ridek tifhem huwa li meta nipprovaw nilbsu żarbun li ma jiġinix, inweġġgħu nistgħu. Jaħsel għajnek qasta flimtajt. Fejnu kien jagħmel li hekk għala ħfirlu? Ikolli ngħid li Pinu kellu raġun. Ara Pinu ma kellu raġun xejn. U jekk beħsibek tagħmel bħalu, ara fejn sedda barrasek ġin, għax ma nkampawx flimkien. Qed nara ma li Pinu ma kienx raġel biżejjed. Ara se ngħidlek. U tattent kif titwelleb dwar Pinu ta' ara ma toffendix il-memorja żiża tiegħu. Ġoma, kieku Pinu ma beżax iżomlok ir-rikni mill-ewwel, kieku int m'intix dak li int illum. Nella prova zammoli jinti regni. Għajt qalbi da sej farfar riċu. Ma tibżax, ma lajn nittifu lu jinti.